Il-lingwi jitħaltu jimbidlu, għax in-nies jitħaltu jimbidlu. Anke l-Malti tħallat tinbidel minħabba li ġen snal ta' maġnu soħra. Fir-rokna li jmiss, senħarsu lejl element Ingliż fil-Malti, frott it-taħlit tan-nies minħabba l-kolonializmu u t-teknoloġija. L-Ingliżi ġew fl-1800, imma l-kuntat ma bidix mill-bidu, sewa l-influenza tal-Ingliż damet daqsxejn. Għal-bidu il-kliem mill-Ingliż kien jinbidel ħafna, jiġifieri kien jingħata bixra Maltija li kważi kważi llum lin-nies meta jgħidilhom isma' din il-kelma ġejja mill-Ingliż laqas jindunaw biha. Waħda minnhom hija kitla, pereżempju. Ġejja minn kettle, imma kif qed naraw, ħadet sura u hekk inbidlet fil-forma tagħha b'mod li qisha tidher qisha jnaf xitla jew bitħa. Jew inkella eżempju klassiku dan hux ħafna nies ħobu jsemmuh, il-verb fajjar, tfajjar. Mill-ħoss tiegħu ħafna nies jaħsbu li dan huwa verb antik ħafna jgħidulek da ġej mill-arbi. U ma tihomx tort għax huwa verb li min jiftakar daqsxejn tal-grammatika korna ngħidulu verb tat-tieni forma. Huwa bħal xejjer, pereżempju, xek. Imma da ġej mill-Ingliż, ġej minn to fire. Ġifi bażikament fi żmien il-gwerra. Kienu jisimgħu lis-suldati jgħidlu wieħed l-oħra jgħidlu fire! Sewwa ġifieri spara u dak qallu mela qallu wara, qallu biex iwadda, biex ifajjar. Bħal pereżempju scroon. Kelma li ġejja minn screw, imma żidnilha stidilha l-enne wara. Sewwa biex tiġi iktar Maltija, tinsemm iktar Maltija. Bħalma wara kollox nagħmlu bi kliem ieħor bħal blu li xi Maltin jgħidu blun pereżempju, huma bluna u bluni. Dawn tan daħlu fil-Malti tal-kliem li sansitra insawru plural li huwa qadim ħafna sewwa li huwa arbi. Plural miksur ġieli, jiġifieri minn kitla, noħorġu l-plural ktili, sewwa li huwa bħal bitħa ptieħi jew xitla xtili. Qadim ħafna dak hux. Jew minn skrun hux hekk il-plural imbagħad jiġi miksur ukoll ngħidu skrejjen. L-iskrejjen. U bħal dawn ħafna eżempji, kemm ta' plurali miksurin kif ukoll sħaħ. Ħanati eżempji ta' tnejli huma. Miksurin nistgħu nsemmu il-ħarpun u xek, ngħidulu l-ħrapen imbagħad. Bil-banda l-oħra għandna xi kliem jew numru sew ta' kliem li jieħu plural sħiħ. Il-plural sħiħ huwa dak li nżidulu tar fuq wara, ħafna drabi jkun ijiet. Cake, u xek, ħafna jiġu kejkijiet, coat, ħafna jiġu coatijiet. Tew jiruna li l-kliem mill-Ingliż mhux biss nisselfuh, mhux biss noħduh l-Ingliż, imma mbagħad nagħmlu ħtana għax nibdlu l-forma tiegħu. Eżempju ieħor kif nibdlu l-forma tal-kliem huwa billi nżidu A fuq wara. Pereżempju il-klip, il-hair clip. Ħafna nisa, ħafna tfajliet jgħidula klippa, klippa tax-xar. Li qed jagħmlu qed jabdu l-kelma klip. Imma tiżidula A, mbagħad il-plural jerġa' jiġi miksur xi klipeb. Jew dal-aħħar id-dilettanti tal-karozzi jużaw trakka minn trek u xek. Dejjem għandek din l-analoġija dil-binja dil-forma li fiha taqbad il-kelma mill-Ingliż, tirdoppja l-aħħar ħoss u tiżidula A. Dan huma uħut mill-ħafna modi kif kliem mill-Ingliż jintegra jsir biċċa mill-Malti. Oħra ħelwa ħafna hija l-kelma chips, pereżempju. Chips kif nafu fl-Ingliż hija magħmula minn chip. U esse fl-Ingliż l-esse li nafu li hija tal-plural. Imma fil-Malti, il-Maltin li dak iż-żmien bdew jisimgħu bit-chips li ma kinux jafu l-Ingliż, interpretawha bħala forma waħda. U allura jgħidulek daħlet fis-sistema tal-dik ngħidula tal-kollettiv. Ġifri bħalma ngħid ħafna l-arinġ u waħda l-arinġa, ngħid ħafna chips u waħda chipsa. Mhux hekk tieni chipsa, ħanodlok chipsa. Din hija l-mod kif daħlet fil-lingwa hux. Jew it-toffi, mhux hekk ngħidlek ħafna toffi, waħda x'tiġi toffija. Le, da turik jurik li l-kliem mill-Ingliż mhux sempliċement jissellef ma jsir tagħna. U jsir tagħna mhux biss fil-forma imma anke fit-tifsir. Jiġifieri li darba aħna nisselfu kelma mill-Ingliż imbagħad intu għat-tifsira tagħna. Hemm xi eżempji li fihom it-tifsira tkun kompletament differenti. Fejna fina nieħdu l-pocket. L-pocket fl-Ingliż nafu li jfisser il-boot. Imma bil-Malti pocket huwa pencil case, le l-landa jew l-oġġett li fih tpoġġi l-labsijiet. Jew fejna fina meta ngħidu very good. Very good nafu li bl-Ingliż tfisser tajjeb ħafna le, very good. Imma bil-Malti dik il-frażi saret nom. U ngħidu għamel very good, jiġifieri għamel tik, it-tikja le, dak is-sinjal sar ifisser, jiġifieri badna kelma mill-Ingliż, frażi f'dal każ, u tajniha sens Malti.
issa li nafu iktar l-Ingliż, mhux bħal buzna nietna li ftit kienu jafuh l-Ingliż, allura kull kelma kienu jitwa xi bixra Maltija. Illum il-klimat jibqa' bejwetu ieħor kif ikun fl-Ingliż jibqa' bħal oriġinal anki meta niġu biex nikdbu, meta niġu biex nikdbu fire extinguisher, air conditioner, roundabout il-bqija nħallhom kif inhuma, le għax drajnihom dik il-forma. Dan ifisser li l-Ingliż fil-Malti, sewwa l-influenza tal-Ingliż fil-Malti, żgur li mhux kapitlu magħluq, anzi huwa kapitlu miftuħ. B'influenzi dejjem jiżdiedu tista' tgħid f'kull livell tal-lingwa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lill-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.